Fil-Palazz ta' Sant'Anton ġie varat proċess ta' riforma għas-settur tal-volontarjat mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji. Hawn ġiet spjegata l-idea li titfassal leġiżlazzjoni ġdida rigward is-settur tal-volontarjat sabiex dawn l-organizzazzjonijiet jissaħħu filwaqt li tiġi rregolata l-ħidma tal-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji. Waqt il-varar ta' dan il-proċess tar-riforma l-President ta' Malta George Vella tkellem dwar kif is-settur tal-volontarjat jagħmel ħafna ġid fil-ħajja ta' eluf ta' persuni f'pajjiżna. Huwa qal kif ir-riformi msemmija għandhom jgħinu sabiex dan is-settur jikber permezz ta' qafas legali modern. Il-President irrimarka kif il-kobor ta' dan is-settur f'pajjiż tant żgħir li jkopri mal-1700 organizzazzjoni jirrifletti r-rieda tajba tal-Maltin. Hawnhekk irid nagħmel riflessjoni żgħira fuq dan l-ammont ta' rieda tajba li għandna f'pajjiżna. Ħafna drabi nitkellmu b'mod negattiv, nitkellmu fuq in-noqqasijiet, nitkellmu fuq il-firdiet, però ejja nibdew nitkellmu l-ewwel qabel kollox biex nitilqu mid-diskussjoni x'irridu għall-futur ta' pajjiżna fuq dak li diġà jaqadna. Tul din il-konsultazzjoni tkellmu diversi msieba fis-settur tal-volontarjat, fosthom il-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji Ġesmond Saliba, il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli u s-Segretarju Parlamentari għall-Għaddiet Volontarji Clifton Grima.